Fil-katekezi tagħna llum eżisti xtaqt li nitkellmu flimkien dwar it-tema tas-salvazzjoni. Mhux ħadd tkun katekezi waħda, imma ħanibnu numru ta' katekeżijiet. Raġuni li xtaqt li nitkellmu ftit dwar għax is-salvazzjoni huwa biex ngħidu hekk il-messaġġ ċentrali ta' dak li hija l-fidi nisranija tagħna. Tant drabi nużaw din il-kelma illi Ġesu salvatura, Ġesu ġi biex jisalvana, aħna rridu nsalvaw. Ġili missib min jistaqsik imma anka nsara mhux kattoliċi jħobbu jagħmlu ħafna din il-mistoqsija lin-nies, xi drabi anka lilna l-kattoliċi. Inti ġejt salvat, have you been saved? U xi drabi nitħawdu fuq it-tweġiba x'inhi u x'għandha tkun mod eżatt. Allura xtaqt li niffurmaw ftit lil nfusna fuq dan is-suġġett għaliex it-tiġdid tal-Knisja u marbut eżistijaj mas-salvazzjoni tal-irwieħ, mas-salvazzjoni tal-bnedmin. Il-Knisja teżisti biex tevanġelizza biex in-nies isalvaw eżistijaj. U tant mistoqsijiet li jduru madwar it-tema tas-salvazzjoni għandna ħafna issues. U xtaqtek li naħduhom bil-mod il-mod bil-kalma kollha. Importanti li nifhmu s-suġġett tagħna. L-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid hija dak kollu li se ngħidu dwar is-salvazzjoni bħalma dak kollu li ngħidu fil-Knisja għandu żewġ ejjun. It-tagħlim tal-Knisja b'mod sħiħ għandu żewġ pulmuni. Pulmun minnhom huwa l-awtorità li tagħtina il-kelma tal-Alla. Mela Knisja ma taqbadx tivvinta it-tagħlim tagħha. Il-Knisja t-tagħlim tagħha ma jdurx skont il-Papa, skont l-Isqof, skont il-Kappillan, skont iż-żminijiet, imma mibni skont il-kelma tal-Alla. Ukoll mibni fuq it-tradizzjoni tal-Knisja. Ejjew naraw daqsxejn dawn it-tnejn li huma xi jfissru. Biex nagħmlu dan, nixtieq nikkwota żewġ siltiet minn dokument tal-Konċilju Vatikan it-Tieni. Il-Konċilju Vatikan it-Tieni kien mument meta il-Papa flimkien ma' numru kbir ta' isfijiet mid-dinja kollha ingħaqdu flimkien sabiex jirriflettu fuq il-qagħda tal-Knisja f'nofs is-seklu li għadda, jaraw il-qagħda tad-dinja u jaraw kif jistgħu iwasslu il-messaġġ ta' Kristu b'mod relevanti għad-dinja ta' żminijietna, mhux li jibdlu il-messaġġ ta' Kristu, li jwasslu l-messaġġ ta' Ġesu b'mod rilevanti għal żminijietna. U frott ta' dan il-konċilju li dam numru ta' snin u kellu diversi sezzjonijiet, frott ta' dawn il-konċilju ġew approvati numru ta' dokumenti. Wieħed minn dawn id-dokumenti jitkellem dwar il-kelma tal-Alla, għandna oħrajn li jitkellmu dwar il-Knisja, oħrajn li jitkellmu dwar id-dinja tal-lum, ieħor jitkellem dwar il-liturġija, ġifieri hemm ieħor fuq il-formazzjoni tas-saċerdoti, hemm diversi dokumenti. Ma wieħed mid-dokumenti jitkellem dwar il-kelma tal-Alla jismu Dei Verbum, dak li tfisser, Dei Alla, verbum il-kelma tal-Alla. U fid-dokument Dei Verbum, mela meta nsemmi Dei Verbum qed nitkellmu minn dokument tal-Konċilju Vatikan it-Tieni li jitratta dwar il-kelma tal-Alla. F'dan id-dokument, f'paragrafu 11, insibu din il-kwotazzjoni li tgħidlek. Kull ma qalu l-awturi ispirati jew aġiografi, ġifier dawk li jikdbu fil-Biblja, għandna nqisuh bħalli kieku qalu l-Ispiritu Santu. U għalhekk għandna ngħidu wkoll li l-kodba tal-Iskrittura mqazza jgħallmu b'mod żgur bil-fedeltà kollha u bla żball il-veritajiet li Alla ried jitniżlu fil-kodba mqazza għas-salvazzjoni tagħna. Eżisti din hija sentenza waħda illi fiha tifsiriet kbar. Li nixtieq infissira
ħalli nifmu l-Knisja minn fejn iġġib it-talim tagħha. Mela, kull ma qalu l-awturi ispirati. Mela, l-awturi min kiteb il-Bibja kien imnebbaħ mill-Ispirtu Santu. Sa ċertament kull awtur kellu d-doni partikolari tiegħu, kellu l-istil kif jikteb bil-mod tiegħu, kellu il-ġeneru letterarju, ġifieri l-għamla ta' kitba mhux biss l-istil tiegħu personali, ma l-għamla tal-kitba. Altru pereżempju inti qed tikteb storja narrattiva, altru qed tikteb poeżija, huma għamla ta' kitba differenti. L-awturi kellhom dik l-għamliet ta' kitbiet differenti. Imma Dej verbu jindinna li kull ma qalu u mnebbaħ mill-Ispirtu Santu. Issa xiġifieri kull ma qalu? Kull x'jidħol fiha, dak li jidinna l-aħħar vers. L-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni tagħna. Jiġifieri dak li fil-kelma talla huwa mnebbaħ mill-Ispirtu Santu. Huma dawk il-veritajiet li jmissu mal-fidi allura mal-morali li waslu għas-salvazzjoni tagħna. Mela dak li nemnu dwar Alla u dak li nemnu dwar il-bniedem u l-imġiba tiegħu skont ma jixtieq Alla u skont ir-raġuni li Alla stess taħ dik il-morali. Il-morali hija l-imġiba tal-bniedem, x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin fil-ħajja tal-bniedem. Skont il-loġika tal-moħħ, għax Alla tagħna raġuni, u skont il-rieda ta' Alla l-bniedem. U l-fidi tagħna x'nemnu dwar Alla, skużawni, u x'nemnu dwar min hu l-bniedem. U dan li tallem l-Iskrittura, tallimna l-Knisja, huwa żgur, b'fedeltà u bla żball. Tliet affarijiet eżistija importanti. Il-kelma talla hija ċerta f'dak biex nagħmluha ċara, f'dak li għandu x'jaqsam mal-fidi u mal-morali. Jiġifieri mal-jurina minnu Alla, jurina minnu l-bniedem il-kelma talla u kif il-bniedem għandu jgħix skont il-qalb ta' Alla u skont ir-raġuni eżistiji. Dan huwa żgur. Mela lina eżistijej ma nistgħux noqogħdu ntellaw inniżlu. Huwa b'fedeltà, mela b'konsistenza u b'fedeltà lejn Alla u bla żball. Araw eżistijej meta aħna il-kelma talla ma nemnux dil-ħaġa dwarha illi hija żgura, hija fidila l-verità u m'hemm żball fl-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-fidu l-morali u s-salvazzjoni tagħna. Meta aħna m'għandniex dal-pedament, allura aħna nkunu xejki. Allura aħna il-Bibja nagħmluha opinjoni bħal kull opinjoni ta' kull bniedem ieħor. Meta aħna ngħidu u di mhux ktieb tal-passat u di aħna fejn nafu u dil-Bibja mhux il-bnedmin kitbuha, eżistijej huwa kollu nuqqas ta' talim, nuqqas ta' formazzjoni. Kelma talla nafu li hija imnebħa mill-Ispirtu Qaddis. Issa mhux is-suġġett tagħna biex neħtlu nispjegaw eżattament x'in l-ispirazzjoni u dawn l-affarijiet kollha, imma biex nurikom fuq xi qegħdin nibnu. Għalina l-insara hekk inħarx li l-kelma talla. U nkun onest magħkom tweġġani meta nsib insara stess li aħna l-kelma talla ma nilqawiex b'dan il-mod. U nirraġunaw kif jirraġunaw in-nies tad-dinja dwar il-Bibja. U dan kollu għas-salvazzjoni tagħna. Mela dan kollu l-mulej ta' unna fil-Bibja għas-salvazzjoni tagħna. U s-salvazzjoni aħna naraw x'inhi. Issa il-Knisja eżistijej ma tiqafx sempliċiment u tgħid il-Bibja, imma il-Bibja għandha pulmuni ieħor magħha, għandha żewġ tiġwienaħ li hija t-tradizzjoni tal-Knisja. X'inhi t-tradizzjoni tal-Knisja? Biex nispjega x'inhija, nixtieq immorru għall-istess dokument tal-Knisja id-Dej Verbum numru 8 u jgħidilna hekk. Tradizzjoni mqazza twassal sieħa l-kelma ta' Alla. Fdata minn Kristu l-Mulej u mill-Ispirtu Santu lill-Apostli fis-suċċessuri tagħhom biex imdawlin mill-Ispirtu tal-Verità bil-predikazzjoni tagħhom iżommuha b'fedeltà, ifissruha u jxerduha. Mela,
it-tradizzjoni tal-Knisja x'inhija? It-tradizzjoni tal-Knisja hija illi il-kelma illi Alla ta' lill-apostli, il-kelma talla, l-Evanġelju, it-tħabbira tal-mowt il-qawmin ta' Ġesu, it-talim ta' Ġesu, li ġimod dell-Evanġelu jibqa' jiddi, ġimod dell-apostli jibqa' jiddi, aw jibqa' jidwi, jibqa' moddi lil ta' warahom l-apostli is-suċċessuri tagħhom li huma l-isfijiet li baqgħu niżlin minn papa għall-ieħor, minn isqof għall-ieħor, faqda bejniethom flimkien mal-papa. Hija il-kelma talla li ġiet moddija, il-kelma talla li ġiet pritkata, il-kelma talla li ġiet miżmuma b'fedeltà, ġiet imfissra u ġiet imxerda taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Mela ma jiex il-Bibbja hekk miktuba kif inhi, imma l-istess spiritu li nebbaħ il-Bibbja huwa l-istess spiritu li inebbaħ il-Knisja kif tallima, kif tfissira, kif taddija minn papa l-ieħor, minn isqof għall-ieħor faqda mal-papa. Għaliex il-kelma tal-SSTA, kif hija profondament anka tradizzjoni ludija, mhijiex mogħtija lill-individu, hija mogħtija lill-komunità. U minu responsabbli fil-komunità lura l-isfijiet, flimkien mal-papa, mhux l-isfijiet waħedhom, u laqas il-papa waħdu, l-isfijiet flimkien mal-papa. Illi jibqu jgħaddunna, jibqu ifisrunna, jibqu jgħalmuna, jibqu jipritkawna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Allura, il-Knisja meta tkun tifhem suġġett fil-Bibbja, ma tgħidx tgħid il-Bibbja biss, imma tgħid il-Knisja matul l-istorja kollha tagħha, l-isfijiet, il-papiet, l-Ispirtu Santu kif nebbaħa l-Knisja biex tifhimha dik is-silta tal-Bibbja. Dawn huma iż-żewġ pulmuni minn fejn aħna insibu il-verità fil-Knisja, l-awtorità tal-kelma talla u tradizzjoni mqazza. Issa ħbib tiegħi hawn aktar xejn ta' fuq tradizzjoni ma mhux is-suġġett tagħna. Sfortunatament, u dan qed ngħidu biex inkun qed mhux biex noqgħod nidħol laqas fil-fonti għaw is-suġġett huwa s-salvazzjoni. Sfortunatament, fi żmien partikolari madwar 500 sena ilu seħħet permezz ta' ċertu Luteru dik illi hija msejħa riforma protestanta. U f'dan iż-żmien, sfortunatament, il-protestanti qalu il-Bibbja biss, it-tradizzjoni tal-Knisja neħħewa għax isuwa isa ħaġa umana u mhix xi ħaġa immexxija mill-Ispirtu u hemmhekk ġara żball kbir. Għaliex ġara? Għax hemmhekk il-Bibbja ġiet maqtuha mill-Knisja, ġiet maqtuha mill-komunità u kulħadd jibda jfissirha kif jaħseb moħħu. Kulħadd jibda jfissirha kif jaħseb li l-Ispirtu Santu qed jgħidlu. Kulħadd ġara. Illum il-ġurnata għandna knies protestanti mifruda b'mod tremend bejniethom illi kull pastor, kull leader ma jaqbilx ma ieħor joħloq tifsira ġdida tal-Bibbja u jibni knisja madwaru. U mbagħad ikun hemm xi ħadd oħra miegħu ma jaqbilx miegħu u joħloq knisja oħra. U b'di sistema għandna eluf kbar ta' knies protestanti, inkluż hawn Malta. Allura x'jiġri eżistijej? Ikun hemm ċert element tal-verità tal-kelma talla li jkun interpretat tajjeb u ieħor kulħadd skont kif jaħseb huwa. U dan hu periklu. Eżistijej, ġifieri issa jien għandi ħafna imħabba li ħutna protestanti u naħdem ħafna magħhom ukoll irid inkun onest magħhom u hemm it-tajjeb eżistijej. Imma ma fert li mhumiex tajbin. Nies li anke jmorru laqgħat ta' pastors, etc. u jsibu tagħlim żbaljat. Ħbib tiegħi. U jgħidulhom illi aħna hawnhekk nagħmlu l-kelma talla u l-Knisja mal-kelma talla toqgħod iżżid it-tradizzjoni tagħha u mingħajr ma jafu tradizzjoni x'inhi. Il-tradizzjoni hija kif l-Ispirtu Santu kompla jmexxi għall-Knisja bil-weda li Ġesu għalinna li l-Ispirtu Santu ħajwassalkom għall-verità sħiħa. Jien ħanibatilkom id-difensur. Issa dak kollu li ħanejdu dwar is-salvazzjoni, allura għandu dawn iż-żewġ ejjun bħal kollox fil-Knisja. L-awtorità tal-kelma talla u il-Knisja x'tallimna hija. Mela it-talim li ħanidilkom kollu dwar is-salvazzjoni huwa mibni fuq il-kelma talla u fuq it-talim tal-Knisja. Aħna
dawn it-tnejn ma nistawx nifirduhom minn xulxin. Il-kelma talla u it-talim tal-Knisja. Ftakruha dan japplika għal kollox fil-Knisja. Issa ħaneħtlu propju biex nibdew naraw ftit it-tema tas-salvazzjoni, maħbubin tiegħi. Biex neħtlu għat-tema tas-salvazzjoni, nixtieq li l-ewwel nibdew mill-inħarsu lejn is-sitwazzjoni tad-dinja kif inhi. It-talim tal-Knisja li huwa biex ngħidu hekk kristillizzat, ġifieri miġbur f'dak li ngħidulu il-katekiżmu tal-Knisja Kattolika. U inħeġġeġkom ħafna. Kattoliku tajjeb għandu jkollu il-Bibja u l-katekiżmu tal-Knisja. It-tnejn fl-imkien. Maħbub inti biex naraw eżattament Alla xirid minna jridu l-kelma talla u l-katekiżmu tal-Knisja. Il-katekiżmu tal-Knisja f'paragrafu 1848 jgħidilna li bħalma t-tabib l-ewwel jara l-ġerħa qabel idowwiha, hekk Alla bil-kelma u l-ispirtu tiegħu jitfa' dawl ħaj fuq id-dnub. Mela eżisti biex nifmu is-salvazzjoni x'inhija, Alla isu tabib li l-ewwel jikxiflek il-ġerħa biex jara u tara int, u mbagħad jagħtik it-treatment għaliha. Aħna din l-esperjenza u eżisti meta aħna stess immorru għand l-isptar, pereżempju, jkollok xi ferita, l-ebda tabib ma jdowwilek il-ferita billi ħalli il-ferita mottija. L-ewwel jikxef jara xem, meta jikxifa jara il-materja, jara s-sitwazzjoni kollha kif inhi, u mbagħad ikun jista' jibda inaddafa. Jibda il-proċess ta' fejqan. Biex ngħidu hekk allura is-salvazzjoni hija li Alla l-ewwel jikxef xem il-materja li huwa id-dnub, il-ferita li għandna. Jikxef dil-ferita li hu dnub. U mbagħad jagħtina it-treatment tagħha. Jekk iridu nieħdu dan il-mudell tat-tabib biex ngħid hekk, inkunu nistgħu b'mod faċli ħafna naraw is-salvazzjoni x'inhija. Nistu anka nieħdu mudell ieħor biex nifhmu ftit is-salvazzjoni x'inhi. Inti immaġina li kieku tkun qed tereq u trid xi ħadd li mhux qed jereq illi isalvak joħorġok mill-għarqa li inti tkun għaddej minna. Innutaw li f'dawn iż-żewġ ċirkustanzi, ferita li jkollok jew qed tereq, hemm dinamika. Int għandek kundizzjoni, int qed tereq, int għandek ferita. Tu, int ma tistax teħles minna, int bil-qawwa tiegħek, int ma tistax tfejja il-ferita tiegħek, int ma tistax issalva lilek innifsek mill-għarqa. 3. Hemm xi ħadd li huwa barra minnek, tajjeb, fil-każ it-tabib, fil-każ ieħor min qiegħed ġej isalvak li ngħidulu is-salvatur. 4. Dan jagħmel xi ħaġa għalik, it-tabib jiġi biex idowwik, min irid isalvak mill-għarqa jiġi biex jgħinek, u 5. Int tikkollabora miegħu. Jiġifieri inutli inti tiġi it-tabib irid jikxiflek il-ferita u inti tgħidlu le. Ġifieri ikollu kemm kollu il-mediċina li ħatfejqek u int ma toħodix, ġifieri irid ikun hemm il-kollaborazzjoni tiegħek. Mela inutli xi ħadd jiġi biex isalvak mill-għarqa u int ma tħallex isalvak. Mela raw, f'din l-immaġni l-Knisja tagħtina tat-tabib u jiena żidt magħha meta tkun qed tereq, nistgħu nġibu eżempju ieħor, pereżempju taqbadlek id-dar u int tinsab fiha. L-istess ħaġa għandek bżonn il-fireman li joħorġok minn dik is-sitwazzjoni u jisalvak hu. Ġifieri hemm dan il-proċess tajjeb, ġifieri int għandek kondizzjoni, dil-kondizzjoni int ma tistax teħles minnha waħdek, hemm xi ħadd barra minnek illi jista' jagħmilha, jagħmel fil-fatt xi ħaġa biex jeħilsek minnha u inti tgħinu jagħmel dan. Din hija eżistijej
il-proċess sħiħ biex ngħidu hekk tas-salvazzjoni. Hija sabiħ ħafna jekk jinolqotna ħafna il-mudell tat-tabib. L-ewwel ħaġa li Ġesu innifsu fil-Vanġelu darba minnhom ikellimna minnu bħala it-tabib. It-tabib il-morda jeħtieġuh. Jogħġobna ħafna jiena t-tabib għaliex anke jien xtaqt insir tabib qabel ma sirt saċerdota ma jafx. Għaliex il-Ġesu li jfejjaq hija xi ħaġa li ħatfet ħafna il-qalb tiegħi. Is-salvazzjoni nistgħu narawha ħafna bħala il-fejqan. Il-fejqan huwa salvifiku. Ġesu fil-fatt tiġi ifejjaq il-mart, ifejjaq id-dnub eżistijaj. Mela l-idea ta' salvatur, l-idea ta' Ġesu li jfejjaq, kollha jimplikaw li aħna bżonn is-salvazzjoni li aħna morda. Dan nixtieq ngħidu mill-ewwel dan hekk il-mod kif aħna nħarsu għax dan jagħmilna ħafna differenti minn reliġjonijiet oħrajn kif sejrin naraw il-qudiem, daw qed ngħidhom kollha bħala introduzzjoni, darb'oħra nibdew bil-mod il-mod naraw x'inhu dnub eċetera. X'inhi l-kundizzjoni li fiha aħna ninsabu li għandna bżonn ikunu salvati minnha. Reliġjonijiet oħrajn eżistijej ma jidħolx fihom l-element ta' salvazzjoni kif turjunna l-kelma talla u għalhekk li aħna rridu noqogħdu ħafna attenti. Jekk inħarsu pereżempju lejn ir-reliġjon Buddista, fiha ma teżist l-ebda idea illi Alla irid isalvak. Ir-reliġjon Buddista hija reliġjon atea. Fil-Buddiżmu ma jeżistix Alla. Huwa filosofija tal-ħajja, huwa stil li tgħix, iva hemm ċerti valuri fih, valuri tajbin, fejn inti issalva lilek innifsek. Huwa int li teħles mid-batija bil-qawwa tiegħek, huwa int li teħles minn ċerta realtajiet ħażina fik, sakemm issib l-istat tal-paċi nirvana. L-Induiżmu pereżempju jitkellem mir-rinkarnazzjoni ukoll. Ir-rinkarnazzjoni li hija li inti wara li tmut terġa' titwieled f'realtà oħra iktar għolja jew inqas għolja skont il-ħajja li għext biex inti tippurifika lilek innifsek mill-iżbalji li għamilt qabel mela innutaw huwa int li qed issalva lilek innifsek, mhuwiex Alla li qed isalvak. Innutaw eżistej kif dawn ir-realtajiet li qegħdin jieħdlu ħafna anke f'pajjiżna imorru direttament kontra li hu l-messaġġ ta' Kristu u tal-kelma talla. Issa jekk il-kelma talla mlita ċara li l-verità qiegħda fl-Iskrittura, ma jistax ikonna żewġ veritajiet fil-ħajja opposti, jew insalvaw lil nfusna jew isalvana Alla. U rridu noqogħdu ħafna attenti. Eżisti għax faċilment il-Knisja wkoll kif ħanejt il-qudiem tgħidilna li hemm ċerti veritajiet anke f'reliġjonijiet oħrajn, però m'hemmx il-verità sħiħa. U jekk hemm element ta' verità m'għandniex nikkonkludi li għax hemm element hemm xi ħaġa li hija vera, xi ħaġa li hija tajba, mela kollox huwa vera, kollox huwa tajjeb. Dawn huma l-iżbalji ta' żminijiet neżistijej kif qegħdin neħtlu f'ċerti affarijiet. U l-punt tas-salvazzjoni huwa l-punt kardinali. Huwa l-punt ċentrali. Għax is-salvazzjoni fiha naraw min hu l-bniedem u min hu Alla. U Alla x'irid jagħmel għall-bniedem u l-bniedem x'irid jagħmel għal Alla. Meta qed nitkellmu minn salvazzjoni kif turina l-kelma tal-Alla, ftakru f'dawk il-5 punti li qedtilkom. Għandna il-bniedem li għandu kondizzjoni, semmejtilkom il-mart, semmejtilkom l-etereq, semmejtilkom taqbadlek id-dar. Il-bniedem li għandu kondizzjoni li hu ma jistax jeħles minna, hemm xi ħadd barra minnu li huwa Alla Ġesu Kristu. Illi jista' jsalvah, dan da xi ħadd li Ġesu jagħmel xi ħaġa għalih, mbagħad naraw Ġesu metalina u naraw x'nifhmu dan kollu, u li l-bniedem jikkollabora miegħu biex il-bniedem jesperjenza s-salvazzjoni. Kif ninnutaw Buddiżmu, Hinduiżmu, tant New Age, tant reliġjonijiet oħrajn, ma jalmunix dil ħaġa, ma jalmunix dil verità, m'hemmx dil verità fihom. Allura ma żbaljati
huma żbaljati. Hemm affarijiet li huma tajbin u veri, però m'hemmx il-verità sħiħa, u dak li jmiss b'mod ċentrali mas-salvazzjoni mhix kwistjoni li ma naqblux, għax jekk ngħid ma naqblux, nagħmluha fuq livell ta' opinjoni. Irrid ngħid b'mod ċar li m'hemmx verità. Fejn tidħol is-salvazzjoni, il-verità tinsab biss b'mod totali, b'mod sħiħ fil-kelma tal-Alla kif hija mfissra mill-Knisja. U dan nixtieq nagħmlu ħafna ċara. Irrid ikunna l-idejat tagħna, it-talim tagħna ċar. Dan mhux xi opinjoni tiegħi Father Hayden, dan huwa it-talim tal-Knisja maħbub tiegħi. Il-Knisja fis-sena 2000 kienet ħarġet dokument li tratta propju dwar dan is-suġġett, dwar Kristu, il-missjoni ta' Kristu u l-Knisja fis-salvazzjoni tal-bniedem, biex tiċċara ħafna mit-talim u mill-idejat li jkollna ċans nagħmlu referenza li aktar il-qudiem. Illum se nifqu hawnhekk. Boħra nkomplu bil-katekezi u naraw x'inhi din is-sitwazzjoni, l-ewwel ħaġa li qedtilkom x'inhi dis-sitwazzjoni tal-bniedem illi jinsab fiha dik li aħna insejħula id-dnub. Il-muleżis tiegħi mill-ewwel ngħiduha li jħobbna, li rrid isalvana, irid iġibna flimkien għalinna ija għandi ħalli aħna nkunu nistgħu nesperjenzaw lilu bħala l-uniku salvatur fil-ħajja tagħna.